Bejn Malta u l-Ghana ġew iffirmati 5 ftehimiet multisettorjali wara li delegazzjoni kummerċjali minn pajjiżna żaret il-pajjiż Afrikan. Il-ftehimiet iffirmati huma dwar kooperazzjoni kummerċjali mal-Malt Enterprise, ieħor edukattiv mal-Emcast u anki ieħor dwar l-iżvilupp tan-negozju fl-akwakultura u s-sajd. Iżda ftehim ieħor li laqat lajn kien dak ta' kooperazzjoni industrijali bejn korpi farmaceutiċi taż-żewġ pajjiżi. Fid-delegazzjoni kummerċjali kien hemm il-kap eżekuttiv ta' kumpanija Maltija fil-qasam tal-farmaceutika li qed timraħ anki lil mill-Ewropa. L-ewwel kumpanija tal-farmaceutika li qed tipproduċi hawnhekk b'livell tal-EU, ġifri EU GMP standard. Din il-kumpanija Maltija tagħna Evolve qegħdin jirnexxinna nieħdu dan il-proġett biex propjament niddisinjaw u anke nibnu dan il-laboratorju. Waqt il-missjoni kummerċjali organizzata minn Trade Malta, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri spjega li l-Ghana huwa wieħed mill-aktar pajjiżi Afrikani li qed jikber u kien għaqli li pajjiżna jixxierek miegħu fin-negozju. Forsi anke fejn ħarsu lejn il-kontinent Afrikan u fin-nuqqas ta' stabilità politika li hemm fil-Libja, ridna nħarsu lejn pajjiżi oħrajn sabiex naraw li ngħinu l-kumpaniji jkabbru u joffru s-servizzi tagħhom lill-imminxtuta. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise fisser kif l-istrateġija Maltija l-Afrika li ġiet imfaħra anki mill-Unjoni Ewropea se twassal biex tiftaħ il-bibien anki għan-negozji Maltin. Dak li għamilna llum u rejna li nistgħu nesplojtaw mod tajjeb il-potenzjal li toffri l-Afrika u huma jużaw anke dak li nofru aħna bħala pajjiż u bħala ġurisdizzjoni sabiex tkabbir ekonomiku ikompli jikber kemm f'Malta imma anke nagħtu opportunitajiet il-businesses li jiġu Malta u jifirxu kemm in-naħa t'isfel lejn l-Afrika imma anke n-naħa ta' fuq lejn l-Ewropa. Il-Ministru tal-Ghana responsabbli mill-kummerċ u l-industrija qal sħubija strateġika ma' Malta għandha tara lil pajjiżna bħala l-post sabiex il-Ghana tkun tista' timraħ għas-swieq Ewropej. So on both sides, I think our partnership is going to be deepened with this opportunity now for the two countries to become gateways to each other's continent. Intant il-Ministru Xkembri mmexxa laqgħat bilaterali mal-Ministru tal-Avjazzjoni u l-Ministru għall-Iżvilupp tan-Negozju tal-Ghana. Iż-żewġ naħat tkellmu dwar il-kooperazzjoni kummerċjali li tista' tkun sostnuta b'konnettività internazzjonali lejn il-Ghana permezz ta' rotta ġdida operata direttament minn Malta mill-Air Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.